L-Oppożizzjoni Nazzjonalista għażlet li tiftaħ il-kanuni fuq il-Fondazzjoni Valletta 2018, dan f'mument meta pajjiżna jinsab għaddej minn skrutinju delikat mill-Kummissjoni Ewropea dwar it-titlu ta' Belt Kapitali Ewropea li ma' skrutinju sa issa qed jagħti riżultati pożittivi. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal il-Fondazzjoni hija korrotta u li hija kompletament inkompetenti, irresponsabbli u li hija kontrollata politikament b'mod negattiv ħafna. B'reazzjoni għal dan il-Gvern innota li l-Oppożizzjoni issa għażlet li ddawwar il-kanuni fuq il-kultura u l-mijiet ta' artisti li matul din il-leġislatura ingħataw għotjiet finanzjarji permezz ta' skemi pubbliċi li ma' għotjiet huma mill-aktar trasparenti u ta' eżempju ċar ta' governanza tajba. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali intqal kif huwa tal-mistħija u inaċċettabbli li l-Oppożizzjoni għażlet li tajjar b'korruzzjoni lill-artisti li jew ħadmu jew ibbenefikaw mix-xogħol tajjeb li għaddej fis-settur artistiku. Fondazzjoni Valletta 2018 ukoll irreaġixxiet għal dawn l-akkużi tal-Partit Nazzjonalista u qalet li huma sfortunati għaliex l-allegazzjonijiet ta' inkompetenza u korruzzjoni huma infondati. Il-Fondazzjoni qalet li sa mit-twaqqif tagħha taħt Amministrazzjoni Nazzjonalista, il-Fondazzjoni mxiet taħt il-gwida u l-monitoraġġ ta' numru ta' organizzazzjonijiet nazzjonali u internazzjonali ta' natura kulturali, finanzjarja u politika. Il-Fondazzjoni rispondiet ukoll għal kunsill ta' superviżjoni li jikkonsisti mis-segretarji permanenti li huma responsabbli minn materji ta' finanzi u kultura, kif ukoll il-grupp parlamentari li jikkonsisti minn rappreżentanti kemm mill-Gvern kif ukoll mill-Oppożizzjoni. L-istqarrija temmet tgħid li l-Fondazzjoni hija taħt il-monitoraġġ kontinwu tal-Kummissjoni Ewropea li enfasizzat il-progress sinifikanti li sar fuq il-programm kulturali, l-organizzazzjoni u l-governanza li l-Fondazzjoni kisbet fl-aħħar xhur wara l-analiżi ta' Settembru.